kif isibu l-spoon stock? Konvenjenti ħafna u nuża biss kemm għandi bżonn. Tajjeb ta', u għamel li differenza fit-tisir. Spoon stock. Tajjeb u jmur ma' kollox. Gozo Channel, a quality service to Gozo and for all our customers. Gozo Channel, your experience starts and ends with us. When dining is more than just a matter of eating, and your table is more than just a place to sit, food can become a delightful experience, and your restaurant then becomes a destination. Vini e Caprici by Abrahams is the place to be in Gozo. Vini e Caprici, an outstanding gourmet food emporium for an exceptional dining experience. Nestled in beautiful cliffs and valleys, a spectacular and exciting property investment opportunity. Be enthralled, be part of something inviting, vibrant and truly unique. Discover luxury, serenity and tranquility. Discover Fort Chambray. A great sleep starts with the perfect mattress. Put your mind at rest with our Memory Gitex 30-night mattress trial with money back guaranteed. Order your Salus mattress today from Gozo Arts Victoria Gozo. Call 21224405 or click laferla.com.mt. Someone so dear. Ix-xemx sajfija Maltija. Ħamrija nadifa u għammiela. Ta' dam bnin jatuna. Tajjeb għal-kull tisir. Vera toħroġ it-toma ta' dam Malti frisk. Issa wkoll fil-fliexken tal-ġieġ. Għawda xillumi xie jirringrazzja lil Tree Hills Brand, Gozo Channel, Window World Innovations, Gozo Arts Furnishings, Eco Audesh, Abrahams, Brookies Restaurant, Gozo Primary Real Estate, David's Bakery, La Ferla Insurance Agency u Hanini. Kon ġeografiku u demografiku tiegħu, mal-mixja ta' żmien, minn Għawdex ħarġu bosta wlied li bħilithom u bemilhom ta' uġieħ mhux biss lilhom u lil familthom, iżda anke lill-istess sar twelidhom. L-istorja turina li matul iż-żmien kienu bosta l-awċin li laħqu l-ogħla pożizzjonijiet f'setturi differenti tas-soċjetà Maltija. Dawn jinkludu kemm Presidenti tar-Repubblika kif ukoll isfqijiet u arċisfqijiet. Il-programm tal-lum u wieħed speċjali għal ix-qiegħed ifakkar il-ħatra riċenti ta' wieħed minn ulied il-gżira tagħna. Dan hu l-eminenza tiegħu il-Kardinal Mario Grech, illi wara snin iservi bħala raj spiritwali tad-Djoċesi Awċija, ġie elevat għal kardinal mill-Qudusija tiegħu il-Papa Franġisku.
din l-ewwel darba li Ben Għawdex qed jokkupa din il-pożizzjoni daqshekk prestiġjuża tal-Knisja Kattolika. F'din l-aħħar għażla tal-kardinali rajna għażla ta' papa li fittex il-periferiji li għalih iż-żejr bħad-djoċesi ta' Għawdex għandha valur. Illum il-kardinal Grek huwa l-mistieden tal-programm tagħna u sejrin nitkellmu miegħu mill-perspettiva għawdxija li tajjeb mistqarru li tifforma parti wkoll mill-identità nazzjonali dik Maltija. Il-papa anke b'dawn l-għażliet qiegħed jibgħat ilna messaġġ illi biex tagħmel xi ħaġa tajba, tajjeb, id-dinjità tiegħek ma tiddependejx kemm intej kbejr, kemm intej b'saħħtek, kemm intej għaref, kemm intej għaddejs, tajjeb, imma fiċkunija tagħna kull wieħed u waħda minna għandu xi ħaġa x'joffri. Anzi, iċ-ċkunija tgħinek tkun ftejt umlej, tajjeb, u allura teħilsek minn ċertu atteġġamenti illi jistgħu ifixklu għatih mhux biss il-Vanġelu imma anke il-ħajja komunitarja tagħna il-bnedmejn. Ġifieri naħseb illi kontra il-mentalità tagħna tad-dinja allura il-Papa qed jgħidilna lele anke ċkejken għandu postu anke dak li aħna s-soltu nqisuh minn tal-aħħar jista' jkun fuq quddiem u għandu kontribut xjati. Il-kardinal Grek u iben il-Knisja f'Għawdex. L-aġna tiegħu issawret fil-parroċċi tal-Għala u ta' Kerċem, kif ukoll ma' saċerdoti li gwidaħ fit-Tfulitu u f'Sożitu. Lill-kardinal Mario Grek, x'tagħtu il-Knisja f'Għawdex? Tatni kollox. Jien dak li jien għaliex twelidt u trabbejt din il-Knisja. Tajjeb, allura għandej dejn kbejr lejn il-Knisja in ġenerali imma b'mod partikolari il-Knisja preżenti f'Għawdex. Naqbel miegħek li huma blat dawk li b'xi mod għenuni nissawwar biex jiena dak li jien, però m'hemmx biss assessejn u s-sifijiet imma hemm ukoll ħafna lajċej, tajjeb. Għaliex jiena l-formazzjoni tiegħi ħadtha fil-familja, il-formazzjoni tiegħi ħadtha fl-iskola primarja, tajjeb, u dik sekundarja, il-formazzjoni tiegħi ħadtha fir-relazzjonijiet li kellej ma' diversi persuni, anke mejn apparentament seta ma kienx tajnuna, jew fedna fien stajna maqbilniex f'kollox, jien anke lejn dik il-persuna inħossni grat. Iva, jiena naġenejt dak li jien għax jiena iben din id-djoċesi f'Għawdex. Għalhekk sinċerament inħoss illi again, kifet fil-bidu, jista' jkun waħda mir-raġunijiet għaliex il-Papa issa qed jagħtini dejn din id-dinjità huwa wkoll għax ġej minn din id-djoċesi. Allura mhux kardinalat moti lil Don Mario, imma nqisu kardinalat moti anke lil din id-djoċesi bħala apprezzament għal ħajja nistranija attiva biżejt insemmej id-dimensjoni missjonarja li għandha din il-Knisja. Naturalment dak li qed ngħid għad-djoċesi ta' Għawdex nestendih ukoll għall-Arċidjoċesi ta' Malta. Għaliex kif qed ngħid il-Knisja f'Għawdex jiena wkoll rikonoxxenti lejn il-Knisja oħtna l-Arċidjoċesi ta' Malta fejn għall-grazzja tal-Alla għandi memorji żbieħ u sebt irġiel u nisa illi verament għenuni nikber. Flimkien mal-filmati storiċi li dokumentaw dak li seħ frumma ftit tal-jmilu, qegħdin inwasslu wkoll xi siltiet qosra mill-arkivji tagħna. L-aktar dawk li aħna ffilmjajna fl-ewwel snin tal-Kardinal Grek bħala Is of Għawdex.
Kienu 15 sena li matulhom wassalna tarif dwar inizjattivi u proġetti tal-Djoċesi żgħira tagħna. Xi kummenta dwar is-sabiħ u l-kankru tal-Knisja f'Għawdex? Ħanilek storja qabel ma wieġbek fi darba jidher li kien isopu għal l-qaddejti għall-umur sieb lej l-aħjar biċċa l-ħam u ġablu l-sien. U raġa għallu arġa mur ġib lissa l-ar biċċa l-ħam u raġa ġablu l-sien. Tajjeb, naħseb memx għalfen nispiega għax l-sien tista tużax tajjeb u tagħmel ħafna ġej, imma daqstan tieħor dik il-biċċa l-ħam tista tużax ħażin. Allura, fid-daw ta' din l-istorja, taf xi ġieni f'moħħej iċ-ċkunija ta' Għawdex. Djoċesi li hija gżira dak li bitta li għam miżura bi uomu. Tajjeb, din fejn ħadd tkun illej pereżempju l-isqof kważi jaf il-kulħadd. U li kulħadd jaf il-isqof u jista' jaħlu bismu. Dik hija esperjenza li tagħmilha fid-djoċesi żgħira bħal tagħna. Tajjeb, kif fejn ħassib djoċesi illi in-nies tajjeb tista' tilħaqhom? Jifieri niftakar fil-missjoni l-kbira li konna għamilna ftit ta' snin ilu. Aħna f'Għawdex, mhux jien bil-kollaborazzjoni ta' saċerdoti, reliġjużi u dorna il-familji kollha dik f'liema d-djoċesi ħadd għamilha. Jifieri il-fatt li aħna żgħar dak huwa sinjal sabiħ ħafna. Però daqstant tieħor il-fatt li aħna żgħar u nafu l-xorxejn jista' jkun ta' żvantaġġ, speċjalment fejn jidħol it-sek sejk. Tajjeb, fejn dal-imbierek il-sien ma nużawx b'responsabilità u ħallinna biex niġġudikaw, biex nivvintaw, tajjeb, biex inweġġew l-xorxejn. Ġifieri naħseb illi ma nafx weġġibtiekx iċ-ċkunija hija valur tajjeb li ħan nitilfu, però daqstant ieħor jekk aħna ma nexuwiex bil-għaqal, tajjeb l-istess xkun hija tista' tkun ta' detriment biex l-individwi jikbru u anke s-soċjetà għawċija timbena b'mod b'saħħtu. Marija, la Stella Maris, ke noi Maltesi veneriamo sotto il titolo di Madonna Tapino, ci infonda questa speranza. A lei, Santo Padre, che ha voluto chiamarci per un servizio più diretto alla Chiesa, chiediamo che ci benedica. F'diskors li għamel qudiem il-Papa waqt il-Konċistorju f'isem sħabu il-Kardinali il-Ġodda, Monsignor Grech talab lill-Madonna Tapino biex timla lill-Knisja bit-tama f'dawn iż-żminijiet imqalba. Jekk hawn post li fih 15-il sena tiegħu bħala isqof deher li hu f'qalbu ħafna u s-santwarju tal-Madonna Tapino. Għalih personali, xi fisser dan il-post? Ħafna. Għaliex għal min ma jafx jiena is-saċerdozju tiegħi kważi għexlu fis-santwarju Tapino. Ġifieri qabel sir tisqof jien ma kont orajt kont fil-parroċċa ta' Kerċem, imma ma kellejx ħidmit pastorali partikolari. Allura kont immur bħala konfessur regolari fil-santwarju Tapino. L-erba u l-ħadd dejjem, jiġifieri. Allora dikha rabtitni mhux biss mas-santwarju, imma anke mad-devozzjoni li rajt fin-nies, jiġifieri kien il-poplu tagħna illi injettja fija din id-devozzjoni lejn il-Madonna Tapino. Darba nasal u nsejb wieħed tat-taksi u għalli ħan introduċejk għalli għandi klijent nintroduċik miegħu. U ġi wieħed mill-fattizzi tiegħu jinngħid Asjatiku tajjeb u għallu this is insomma so and so. Imbagħad qalli listen father qalli I'm not Christian sewwa. Għalli, però, kull meta niġi Malta, għax kien niġi fuq kwistjoni ta' negozju, għalli kien jiġi spiegħu,
Kull meta niġi Malta, irrid niġi għawdex u nibqa ġej fis-santwarju ta' Pino. Għaliex, għaw ġewwa għaw xi ħaġa li issaħrek għaw seħer. U sinċerament hemmhekk jiena ħassejt mej nemlu tal-art. Għax jiena saċerdot għandekom kont diġà isqof, imma aħna għandna din il-ġawra tajjeb. U ma napprezzawx dak li qed japprezza dan il-barrani li mhux nisrani. Fri ġast ġo dan is-santwarju nazzjonali tagħna ta' Pinu hemm seħer li huwa s-seħer ta' Alla, s-seħer matern mhux biss ta' Marija, imma s-seħer matern ta' Alla. Il-Kardinal Grek u iben il-Knisja ta' Għawdex, però u wkoll iben Għawdex. X'inhu l-apprezzament tiegħu ta' Għawdex illum u kif ixtieq jara lil Għawdex ta' għada? Kemm hu importanti li nħarsu s-soċjetà, l-ambjent u anke ċerta drawiet li huma assoċjati ma' gżiritna. Lew net Għawdex inħobbu tajjeb u matul iż-żmien li għamilt bħalis of diversi drabi. Ħassejt il-bżonn li nitkellem dwar il-ħarsien tal-gżira tagħna, meta ngħid il-ħarsien fis-sens wiesa tal-kelma, fil-ħarsien tal-ħajja umana, il-ħarsien tal-ambjent, il-ħarsien tal-moralità ta' ġensna, tajjeb, il-ħarsien tar-reliġjon, għax Alla ħares ikollna poplu mingħajr reliġjon. Kif ukoll kont inħoss li għandi bżonn li inħeġġu liż-żgħar li ċkejknejn biex ikunu jħobbu lill-Għawdex. U mhux darba u tnejn appellajt lill-ġenerazzjoni ta' żagħżugħa ħalli ma jinsewx l-eroq tagħhom għax ħaddieħor iħobbna kemm iħobbna imma ma jistax jifhem il-ħajja tal-komunità u ċija. Trid tkun minn ħdana biex tifhimha. Tajjeb, u dan qed ngħidu bl-ikbar rispett lejn kulħadd. U allura ma jkunx ulied din il-gżira illi jippromovu u jħarsu il-patrimonju tant rik illi rċivejna u ngħadduh l-oħrajn, naħseb illi inkunu nonqsu għax anke jekk ħaddieħor b'intenzjoni tajba kemm trejt jipprova jagħmlu qatt ma jista' jagħmlu daqs kemm jagħmlu minnu insitu, minnu fil-post. U naturali li l-ħidma tiegħu fil-Vatikan se tbehdu minn hawn. Illum il-mezzi ta' komunikazzjoni soċjali ċeknu d-dimensjoni tad-distanzi. Iżda jibqa' fatt li għal Mario Grek il-kuntatt personali u fiżiku se jonqos ħafna. X'post se jibqa' jkollu Għawdex fid-djarju tiegħu? Fil-jiem li għaddew meta għamilt żjara lill-isqof tiegħi, jiġri l-isqof Tewma, u l-kulleġġ tal-Kappellani li kienu l-kollaboraturi tiegħi għal 15-il sena, qedtilhom ftit għamiltilhom messaġġ kejken fost l-oħrajn ekkettilhom. Jien twelit f'din il-ħamrija tajjeb u eruqi ħajjibqgħu ġodejn il-ħamrija. U l-eruq ifissru l-ħajja tajjeb u konvint illi minn din il-ħamrija l-eruq tiegħi jibqgħu jieħdu l-ħajja. Daqshekk nista' infisser ir-rabta li ma tinħalx tiegħi ma' Għawdex u man-nazzjon tagħna kollu. Għax jien dejjem kont ngħid ukoll illi Għawdex għandu l-karatteristika u l-ħtiġijiet tiegħu, però Għawdex huwa dejjem parti min-nazzjon Maltej. Mhux l-aħħar biċċa, mhux qisu xi addenda, imma huwa parti min-nazzjon Maltej. U naħseb illi nkunu nonqsu jekk nagħmlu diskurs li jkollu rieħa ta' separazzjoni tajjeb jew ta' xi distinzjoni tajjeb. Allura jiena
jekk li meta tnejt il-ħamrija, naturalment il-ħamrija hija l-ħamrija Awċija, però l-ħamrija Awċija tfisser ukoll dejk Maltija. Fil-Konċistorju ta' 28 ta' Novembru, il-Kardinal Mario Grech, li issa jagħmel parti mill-Ordni tal-Kardinali Djakni, ġie assenjat it-titlu jew sede titulari tal-Bażilika ta' San Kozma u Damjan fuq Via dei Fori Imperjali f'Ruma. Kif inhi ġurnata tipika tiegħu ta' isqof bħala Segretarju Ġenerali tas-Sinodu tal-Isfijiet? U minn dan kollu x'jantiċipa li se jkollu jinbidel bħala kardinal? Mhux jinbidel xejn għax ħansir kardinal tam, jiġifieri kieku nar meta kien il-Papa ma poġġenejx f'dik il-lista, ħina xorta kont ħankun Ruma, issa residenti hemmhekk, ħajkulli dejn il-missjoni li mhix biss sinodu tal-isfijiet imma s-sinodalità tal-Knisja li huwa proġett Franġiskan, il-proġett tal-Papa Franġisku. Allura ma naħsibx li il-Kappell l-Aħmar sejjer ibiddel li ħajtej. Lil dawk il-kardinali li jkunu residenti Ruma jafdalhom ukoll ċertu ħidmiet billi jassenjalhom partiċipazzjoni f'diversi kongregazzjonijiet, f'diversi biex niftehmu uffiċjiet tas-Santa Sede. U allura nimmaġina li wara li jagħtini il-kardinalat jassenjali ukoll ċertu ħidmiet li sellhom għadni ma nafx bihom. Jiena bħalissa naf li fdali s-sinodu tal-isfijiet kif ukoll poġġieni bħala konsultur fil-segretarjat għall-unità tal-insara. Anke x'naħseb hemm rabta bejn dal-uffiċċju u l-uffiċċju tas-sinodu tal-isfijiet. Aħna għandna mit-tnejn sal-ġimgħa, l-uffiċċju mit-tminja sas-satajn u darbtejn fil-ġimgħa mit-tlieta sas-sitta. Il-bqija huwa żmien illi jew jimmlihulek ħadd ieħor jew tittimlih intej. Jimmlihulek ħadd ieħor. Jiena pereżempju jiena għandi xewqa illi insejb parroċċa fejn inkun nista' inkun saċerdot tajjeb biex ma nkunx fl-uffiċċju. U meta qed ngħid lil wieħed mill-uffiċċju qalli mur bil-mod qalli għax intej il-weekends tiegħek ħajkunu mimlijin. Għaliex daqqa konferenza law u daqqa ċelebrazzjoni lin. Jiġifieri kważi kważi anke dan għata li kull xewqa tajjeb, imma nipprova illi tmansibx parroċċa f'moħħi għandi jew nagħmel xi ħidma mal-foqra jew nkella imur inżur il-morda f'xi sbitar. Bi wieħed ieħor għalissa dak li qed nara. L-istess bħalma kienet il-ħatra ta' Mario Grech bħala isqof ta' Għawdex fl-2006, anki din l-okkażjoni għalina ta' Għawdex illum il-mument storiku. Il-poplu ta' dawn il-gżejjer feraħ għall-aħbar li l-Papa ħatar kardinal lil wieħed minnu li ta' Għawdex u awguralu. Fil-waqt li fissem it-tim kollu tal-produzzjoni nawgurawlu mill-ġdid, nisimgħu x'inhu il-messaġġ li l-Kardinal Mario Grech ta' f'din l-okkażjoni lill-poplu Malti u anke Awċi. Jien fraħt meta osservajt u diversi qalulej dak li qed tgħidli jien, jiġifieri li l-poplu feraħ. Għax fraħt? L-ewwel netta għaliex ifisser li l-Knisja tajjeb għadha tagħmel aħbar. Kontra ċertu interpretazzjonijiet li nisimgħu, mena dak li jiġri fil-Knisja għadu imiss kurda fil-qalb tal-ġens tagħna. Tajjeb, u meta tnejt il-Knisja ifisser li
il-ġens tagħna għadu ġens illi jemmen. Għandu il-fidi nisranja. Kieku in-nies tagħna xotta tajjeb jew sajma aħjar mit-twemmejn, kieku ma naħsibx illi kien ħajkun hemm dak li qed tgħidli int il-ferħ, allura il-messaġġ tiegħi x'inhu? Sempliċi ħafna, tajjeb. Jiena din in-nomina kif diġa qed hija għalija hija sejħa imġedda biex jien nimxej wara Kristu, biex inkun Kristjan tajjeb. Din dal-aħħar kont qed naqra silta minn San Paolo fejn aħsbu kif jaħseb Kristu. Dak hu s-sikliet, tajjeb. U dan hu x-xewqa tiegħi għall-poplu tagħna, tajjeb, illi jiskopru iktar minnu Ġesu Kristu, illi jidħlu f'relazzjoni iktar personali ma' Ġesu Kristu. B'tali mod illi il-ħsieb tagħna ikun il-ħsieb ta' Ġesu għalina. Artmonija bl-isbaħ ġmil, kif sawru jien m'għandi x'ħin. Sizzin saqwi u sejjer, bajjet jax magħrir. Baħarik ħall dawra mejt, lilek jien dejjem ossej. Innu t-diamant, nofs il-Mediterran. For someone so dear. Call 21224405 or click laferla.com.mt. Tbaxxa mit-tjubija ta' ġbejna friska. Il-ġibnit friski tal-ħanini huma magħmula minn ħalib pasturizzat. U siġilati fix-xorrox għal toma aktar ġenwina. Gozo Prime Real Estate, where one can find a truly experienced professional team focused on the local real estate market. For the past 20 years, people have been trusting us with their greatest investment, their home. Gozo Prime Real Estate, your reliable choice, offering a one-stop solution to all your property needs. Every day, almost a routine. What does he get in return? Nothing. He is anonymous. He does not have Facebook. And he will not be a bit more famous. When you give from the heart, it is rewarded tenfold. Happiness and love can't be bought. Life is beautiful. Let's make it more so. Christmas this year.
experience the art of fine dining. Brookie's Restaurant in Gozo. Celebrate Christmas with the gift of good taste. Create your own bespoke hampers and make use of our free packaging and delivery service.